L-għanijiet ewlenin tal-politika ġdida dwar kif wieħed għandu jindirizza l-imġiba fl-iskejjel huma erba' li tkun promossa d-dinjità umana f'ambjent skolastiku san, li l-istudenti jrawmu sens ta' responsabilità, li l-ġenituri jitalmu l-importanza tal-imġiba korretta fl-iskola u li jkun hemm ambjent ta' rispett reċiproku. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li l-politika hija ndirizzata lejn l-iskola b'mod sħiħ, jiġifieri edukaturi, amministraturi, studenti u ġenituri. L-immaniġjar tal-imġiba huwa meqjus opportunità sabiex studenti jitalmu dwar ħiliet soċjali u l-valuri. Dan iwassal għal titjib anke f'suġġetti akademiċi. Il-politika hija msawra fuq il-kunċett li l-immaniġjar ta' mġiba mhux xirqa m'għandux jinvolvi theddid jew kastigi li jiddemoralizzaw lil individwu. Minflok attenzjoni sħiħ għandha tingħata lejn l-imġiba inkwistjoni. Il-politika ma tħares lejn kif l-istudenti għandhom jakkomodaw l-eżiġenzi tal-għalliema, tifoka iżda fuq kif jistgħu jaraw is-suċċess fl-istudju tagħhom bħala għan li jridu jilħqu huma personalment. It-tliet prinċipji ewlenin li fuqhom ibbażata l-politika huma r-rispett, is-sigurtà u r-responsabilità. George Said Zammid, direttur tas-servizzi għall-istudenti, spjega li l-imġiba mhux sempliċiment dixxiplina. Tkellem dwar il-bżonn ta' ħolqien ta' ambjent sabiħ, mhux biss fejn jidħol il-binja tal-iskola. Illi anki it-tagħlim li aħna noffru jrid ikun attrajenti biex it-tfal iħossuhom komdi f'dan l-ambjent. Mistoqsi li ma bidla jaħseb li l-aktar hija meħtieġa, Said Zammid semma r-rispett reċiproku. Tfal importanti l-istudenti jirrispettaw l-awtoritajiet tagħhom, però importanti wkoll illi l-għalliema kull min jaħdem fl-iskej importanti li juru wkoll ir-rispett lejn l-istudenti. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet li matulha tnediet il-politika kien hemm